ovvjament l-avviż ħareġ biex is-sidin tal-ġerma jirregolaw irwieħhom u jieħdu dawk il-passi li huma jidhirulhom li huma neċessarji biex din ma tibqax fi stat jew ta' abbandun kif ukoll li ma tkunx an injury to amenity. Jekk ovvjament hemm bżonn li di titneħħa huwa wkoll il-pass li anke di titneħħa. Ok, issa fir-realtà f'liema stat tinsab jiġifieri hemm nkunu realistiċi. Tinsab fis-stat tal-biki. Biss jiena jekk l-owner irid jonfoq X amount of money biex iżomm l-istruttura li hemm u jirranġa għandu il-perjodu kif huwa msemmi fil-liġi li huwa ta' 16 ġurnata biex pratikament u jagħmel dawk ix-xogħlijiet neċessarji kollha biex din ma tibqax an injury to amenity. U in-reality jiġifieri 16 days fil-verità ġieli qas flat ma tibda tirranġaha ħadd wara. L-importanti huwa li nibdew, ġifieri jekk imbagħad hemm bżonn li niftehmu fuq perjodu itwal. L-awtorità tista' tagħti perjodu itwal. Biss legalment persuna il-minimu huwa ta' 16 ġurnata biex ovvjament fiha jista' jirregolarizza l-pożizzjoni tiegħu. Jista' wkoll li tiġi appellata dik l-enforcement notice. Jiġifieri ovvjament once li jkun hemm appell mbagħad nieħdu proċeduri biex navvanzaw l-appell minħabba ovvjament l-istat ta' perikolożità li fiha il-binja. Din noħorġu wara bissimu, ġifieri din it-tip ta' enforcement notice. Ok, tina xi eżempji ta' meta Propjament hija l-ewwel darba li inħarġet li qed toħroġ din enforcement notice u qed toħroġ fuq bini li ġa jeżisti wara li kien sar tibdil fil-liġi l-aħħar liġi li kellna ċ-Chapter 552 fejn pratikament daħal proviżjon ġdid li inti jekk għandek bini li mhux qiegħed fi stat tajjeb l-awtorità għandha dritt anke jekk huwa bil-permess tornalek li jew tirranġah jew inkella twaqqa' dak il-bini li jkun hemm. Allura forsi din twieġeb għalfejn dawk is-snin kollha, jiġifieri l-ġerma ilha hemm ilha abbandonata inti tgħidli aħjar l-istorja tagħha għalfejn issa. Għalfejn issa għaliex proprju way back liġi li daħlet fis-seħħ f'April li għadda, daħlet f'Jannar imma ġiet fis-seħħ f'April fejn pratikament wara li kien hemm is-separazzjoni tal-awtoritajiet hemmhekk pratikament ġie fis-seħħ l-att fejn tagħti il-poter l-awtorità tista' tinforza fuq dawn il-tip ta' strutturi. Ġvera xed nifhem sew, kieku ma kienx hemm il-separazzjoni tal-awtoritajiet ħaġa bħal din ma kienet ħaġa. Taħt il-liġi antika ma stajniex nagħmluha. Tista' tgħid li isma' kienet waħda minn proviżjonijiet importanti li daħħalna fil-liġi. Bħalma daħħalna wkoll l-Emergency Enforcement Order fejn bniedem ma ttex id-dritt tal-appell imma minħabba li hemm periklu tant imminenti li hemmhekk l-awtorità jkollha dritt taqbad u taġixxi mill-ewwel. S'issa għadna ma minniex hekk. Jiġifieri ovvjament jekk ikun hemm bżonn li naslu f'dak il-pass, ovvjament għandna passi ulterjuri xi wieħed jista' jieħu. Imma issa qegħdin ovvjament nagħtu ċans lis-sit biex hu min-naħa tiegħu jirregolarizza l-pożizzjoni tiegħu. Spjegana ftit il-sitwazzjoni kif inhi, jiġifieri nafu li l-ġerma hija ta' periklu, nafu li jkun hemm ħafna żibel ġo fiha, ħafna jinnabġu li joħorġu ritratti fuq social media ta' nġibdu films fil-state. X'in il-biża' li taqa' li tiġġarra? Mhux se taqa' mill-lum għal ġifieri biss għal min jidħol fis-sajt hija ta' periklu. Imma dak forsi wieħed jargumenta isma' inti laqmas mis-sektalt fis-sajt. Mela l-ixxu hija pratikament ta' estetika. It is an injury to amenity. Dak li hemm hemmhekk huwa ta' ħsara viżwali u ambjentali lil madwar. U allura għalhekk inħasseb jeħtieġa li toħroġ dik it-tip ta' enforcement notice. Sa jekk niġu fi stat li naraw li jisma' ta' jaf ikun hemm kollass u jaf ikun hemm problemi anke għal passers-by, allura mbagħad hemmhekk iva ninfurzaw u mbagħad taħt l-emergency procedure. U dan huwa pass bħala parti minn pjan għal dik iż-żona, jiġifieri darba ngħidu da ħajbiċidu li ħajwaqqagħha.
hemm xi pjana żona privata. Iż-żona hija privata, ovvjament hemm development rights. Dawk il-development rights b'xi mod jew ieħor jibqgħu fuq dak il-post. Hija żona li anke fil-pjan lokali hija identifikata bħala żona turistika. X'ġifieri development rights? Development rights, jekk jiena għandek binja li kelli binja hemmhekk u jum waqajta ma jfissirx li jien tlift id-dritt li nerġa' nibni binja oħra. Dik ma jintilifx. Għaliex dan l-artiklu qiegħed hemm biex pratikament jitneħħa daka li ngħidu aħna l-injury. Naħseb li meta l-Ġerma kienet fil-glorja tagħha, naħseb ħadd ma kien jgħid li l-Ġerma kienet kera. Il-post li hemmhekk huwa post żona turistika kulħadd jeknoloġija. Li hemmhekk attwalment hemm bżonn li jkollna lokanda oħra kulħadd teknoloġija. Ma jfissirx li għax qed titneħħa qed tneħħi id-dritt tal-iżvilupp fiha. Qed tneħħi l-periklu u qed tneħħi dak il-ħsara ambjentali. Ġem il-possibilità li hemmhekk naraw lokanda oħra hemm il-possibilità kollha li nerġgħu. Eżattament. L-effett fuq il-poplu ta' Marsa Scala kif qegħdin bħala ovvjament l-awtorità tal-ippjanar naħseb jkollkom xi forma ta' viżjoni tal-ippjanar taż-żona ġenerali ta' Ovvjament aħna nixtiequ li hemmhekk naraw lukanda ġifieri li tiġi minflok il-Ġerma li xi naħsbu u nifhmu wkoll li anke l-poplu ta' Marsa Scala jixtieq li jerġa' jkollu xi ħaġa simili jew aħjar milli kienet il-Ġerma. U kienet ukoll mutur fl-ekonomija għal dik iż-żona tas-Sawt u nemmnu wkoll li biżvilupp li jkun ħafna aħjar minn dak li hemm attwalment Marsa Scala tista' tibbenefika minn dak l-iżvilupp. Drabi kritika tkun illi l-inforzar jsir vera, però ma jsirx minn dawk in-nies li vera għandhom seta', nies li kellhom kapaċità jiżviluppaw lukanda bħal Ġerma, mentri l-iżvilupp isir fost in-nies komuni, in-nies iż-żgħir. Kif tirrispondi għaliha? Iva naħseb illi dan il-gvern wera biċ-ċar illi rispettivament minn int jekk għandek il-legalità aħna se nieħdu passi. Mhuwiex ġust illi kontra żgħir tieħu passi kontra l-kbir ma tieħux passi. Naħseb illi dan il-gvern huwa kommess li l-legalità hija legalità u fejn speċjalment għandek anki strutturi perikolużi bħalma hemm partijiet mill-Ġerma tittieħed azzjoni immedjata. Id-dekasseru tiegħi huwa l-ippjanar, però dejjem insostni li l-ippjanar għandu dejjem jieħu ħsieb l-att ambjentali wkoll. Importanti ħafna li aħna qegħdin nieħdu passi, ħadna passi biex waqajna t-Torri ta' Monte Cristo, ħadna passi anki kontra min għamel stalel illi mhux suppost żviluppahom fid-djar u żviluppahom, qegħdin nieħdu passi kontra ħafna illegalitajiet. Scrapyards din il-ġimgħa rġajna wkoll ħadna passi kontra tal-scrapyards u neħħejna ammont sostanzjali ta' scrap minnhom. Din hija waħda minn katina ta' avvenimenti li aħna qegħdin nieħdu ħsieb li jsiru biex niklirjaw dawk li huma illegalitajiet. Il-separazzjoni tal-mep ambjent u ippjanar din hija turija illi dik id-deċiżjoni qiegħda taħdem? Iva, din id-deċiżjoni qiegħda taħdem għaliex aħna qegħdin nieħdu ħsieb illi nagħmluha taħdem għax hemm irrieda politika warajha għax dik l-importanti li inti jkollok irrieda politika biex din l-istruttura l-ġdida issa fejn għandek l-ambjent għalih u l-ippjanar għalih tkun qiegħda ssir fil-fatt. Ġifieri tkun qed isseħħ fil-verità u nieħdu dak li huwa l-aħjar li tista' tieħu minnha. U b'dan il-mod billi aħna nissalvagwardjaw ukoll l-ambjent tagħna mill-att tal-ippjanar inkunu qegħdin nilħu anki dak il-għan.